L-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta għaddejja minn proċess ta' simplifikazzjoni sabiex tajn u tassisti lill-individwi u entitajiet meta japplikaw għal fondi Ewropej. Fl-istess ġimgħa li l-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Kummissarju Ewropew Elisa Ferreira neddew il-programmi operattivi ta' fondi Ewropej li ammontaw għal 2.2 biljun euro wan jitkellem mal-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta Mendi Falzon dwar l-irwol usa li issa għandha din l-Aġenzija. Ir-rwol tagħna ħajkun l-ewwel nett li nagħtu informazzjoni dwar x'inhuma dawn l-opportunitajiet, b'mod tanġibli kif se jkunu jistgħu jgħinu lill-entitajiet diversi u anki lill-individwi. U allura hemmhekk aħna niltaqgħu mal-organizzazzjonijiet, nifhmu x'inhuma l-idejat li wieħed għandu u naraw li huma l-aħjar fondi li jistgħu iwettqu dawn l-idejat u jitrasformawhom fi proġetti. Mendi Falzon qalet li l-Aġenzija SEM tiffaċilita il-proċess meta wieħed ikun qiegħed japplika għal fondi Ewropej sabiex kulħadd ikun jista' jaċċessa dawn il-fondi. Aħna hemmhekk nagħtu l-għajnuna tagħna iktar issa minn wara li tħabbret anki tħabbru dawn il-pakkett il-ġdid. Servizzi Ewropej f'Malta tkun qed tgħin anki fejn jidħlu pereżempju bdiewa, sajjieda u anki intrapriżi żgħar u medji biex nofru dan is-servizz fejn ħanejnu f'dan il-proċess meta wieħed tkun qed jipprepara l-applikazzjoni tiegħu, id-dokumenti li hemm neċessarji biex wieħed jippreżenta meta wieħed qed japplika għal dawn il-fondi. Il-kap eżekuttiv ta' Servizzi Ewropej f'Malta qalet li l-Aġenzija se tkompli tajn meta il-proġett ta' individwu u entità jintgħażel u jieħu l-fondi. So hemmhekk nagħtu għajnuna, pariri tista' tgħid ta' kif wieħed jimplementa l-proġett biex jimplementah bl-aħjar mod possibbli, ovvjament li jkun mar-regoli li rikjedu dawn it-tip ta' fondi, imma fl-aħħar mill-aħħar biex inkomplu nagħmlu dawn il-fondi tal-Unjoni Ewropea iktar aċċessibbli għal kulħadd. Waqt it-tnedija tal-programmi operattivi li ġejjin minn fondi Ewropej tħabbar ukoll is-sit fondi.eu li huwa sit minn fejn wieħed jista' jidentifika x'fondi jista' japplika għalihom.